Wara żewġ gwerdini finqas minn seklu, ħafna nies ippruvaw jaraw kif setgħu jevitaw li terġa' tiġri erda bħal dik. Impjegat taċ-ċivil Franċiż Jean Monnet kellu idea tajba u din ġiet aċċettata minn Robert Schuman, il-Ministru Franċiż għall-affarijiet barranin ta' dak iż-żmien. L-idea kienet li jnaqdu dawk l-industri meqjusa bħala essenzjali għall-gwerra, dawk tal-faħam u l-azzar. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. L'1956, sept pays, Francia, il Germania, il Belgio, l'Italia, il Lussemburgo u l'Olanda, iffirmaw it-trattat ta' Pariġi, li ħoloq il-Komunità Ewropea tal-Faħam u l-Azzar, iggvernata mill-ewwel korp sopranazzjonali, l-Awtorità Għolja. Il-mexxejja tal-Ewropa ridu jagħmlu wisjet minn dan, u fil-25 ta' Marzu tal-1957 iffirmaw it-Trattati ta' Ruma li ħolqu l-Komunità Ekonomika Ewropea u l-Euratom, il-Komunità Ewropea għall-Enerġija Atomika. Fl-1968 il-Prim Ministru tal-Lussemburgu, Pierre Werner, ippropona munita unika. Ir-rapport Werner ippubblikat fl-1970 issuġġerixxa progress gradwali lejn Unjoni Monetarja fi żmien 10 snin. Iżda sena wara li l-Istati Uniti żvalutaw id-dollaru, imbagħad kien hemm kriżi taż-żejt u r-rapport Werner twarrab. Għalhekk miflok Unjoni Monetarja xi pajjiżi Ewropej introduċċew dak li ssejja s-serb tal-muniti, sistema li tillimita ċ-ċaqliq tar-rati tal-kambju kemm kontra qatt ta' muniti Ewropej kif ukoll kontra d-dollaru. Bejn iż-żmien meta nħolqot fl-1972 u meta spiċċat 7 snin wara, is-sistema tas-serb għaddiet minn ħafna ġustamenti tar-rati tal-kambju u minn moviment ma jaqta' xejn ta' pajjiżi li ssieħbu, telqu u reġgħu ssieħbu. Fl-1979 reġanata impetu biex tinħolo Unjoni Ekonomika u Monetarja. Twaqfu s-Sistema Monetarja Ewropea u l-Unità Monetarja Ewropea, l-EKU. Madankollu, l-EKU kienet biss munita virtwali, sempliċiment unità f'kont. Fejn dan is-Sistema Monetarja Ewropea, l-Istati membri qablu li jżommu l-muniti tagħhom ġewwa faxxa ta' fluttwazzjoni ta' 2.25% madwar ir-rata ċentrali ta' referenza. U dan kien il-bidu ta' mekanizmu tar-rati tal-kambju. Il-gvernijiet tal-Istati membri mhux dejjem sabuha faċli. Bejn l-1979 u l-1987, il-muniti ġew allinjati mill-ġdid 37 darba. Fl-1986 l-Istati membri iffirmaw l-Att Uniku Ewropew li għamel l-ewwel bidliet sostanzjali fit-Trattat ta' Ruma. L-għan tal-Att Uniku kien li joħloq suq verament intern sal-1993, ibbażat fuq ċirkolazzjoni ħielsa ta' prodotti, nies, servizzi u kapital mingħajr barriri. Fl-1988, il-President tal-Kummissjoni Ewropea ta' dak iż-żmien, Jacques Delors, inħatar bħala il-President ta' Kumitat li rakkomandazzjonijiet tiegħu saru l-bażi tat-Trattat ta' Maastricht. Ir-rapport Delors issuġġerixxa tliet stadji biex tintlaħaq Unjoni Ekonomika u Monetarja. L-ewwel stadju kien ikkonċentrat fuq żieda fil-kooperazzjoni bejn il-Bank Ċentrali u ġie adottat mill-ewwel ta' Lulju tal-1990, meta l-movement tal-kapital fil-Komunità Ewropea ġi liberalizzat għal kollox. Imbagħad fis-7 ta' Frar tal-1992 ġie ffirmat it-Trattat tal-Unjoni Ewropea f'Maastricht. Dan stabilixxa l-qafas u l-passi li kien imiss biex tintlaqa Unjoni Ekonomika u Monetarja u biex din taħdem sew. It-trattat stabilixxa l-1994 bħala l-bidu tat-tieni stadju. Din il-fażi kellha ġġib magħha l-konverġenza ekonomika kif ukoll l-istituzzjonijiet u l-proċeduri meħtieġa biex din titwetta. It-trattat stabilixxa l-kriterji tal-konverġenza li l-Istati membri kellhom jissodisfaw biex jiġu konsidrati bħala mħejjija biex jadottaw il-munita unika.
Fit-tieni stadju twaqqa fl-Istitut Monetarju Ewropew li beda l-ħidma tiegħu fi Frankfurt fl-ewwel ta' Jannar tal-1994. Dan għamel it-tħejja kollha mettieġa biex il-BCE ikun jista' jerfa' responsabilità l-politika monetarja. Mejju tal-1998 il-Mexxejja u l-Ministri tal-Finanzi tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu fi Brussell biex jiddeċidu liema stati kienu laħqu livell ta' konverġenza għoli biżejjed biex ikun jistgħu jipparteċipaw fl-Unjoni Monetarja. U mħatru wkoll l-ewwel President tal-BCE Willem Duisenberg u l-membri l-oħra tal-ewwel Board Eżekuttiv. Il-BCE twaqqaf fl-ewwel ta' Ġunju tal-1998, issostitwixxa l-Istitut Monetarju Ewropew u stabilixxa l-uffiċċju tiegħu fi Frankfurt. Flimkien mal-Bank Ċentrali Nazzjonali kollha tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, il-BCE mbagħad tifforma s-Sistema Ewropea ta' Bank Ċentrali. Fil-lejl tal-31 ta' Diċembru tal-1998 twilet l-euro. U r-rati tal-konverżjoni tal-muniti parteċipanti ġew ifissati irrevokabilment. It-tielet stadju beda fl-ewwel ta' Jannar tal-1999 meta ġiet introdotta l-munita unika u meta responsabilità l-politika monetarja għaddiet mill-Bank Ċentrali Nazzjonali għall-Kunsill Governattiv tal-Bank Ċentrali Ewropew. Tliet snin wara fl-ewwel ta' Jannar tal-2002 fost ċelebrazzjoni kbar ġew introdotti l-karti tal-flus u l-muniti l-ġodda. In-nies iffurmaw kjus twal fejn l-ATMs biex ikunu minn tal-ewwel bil-flus il-ġodda fil-but. Fit-tliet snin ta' qabel l-euro kien il-munita uffiċjali tal-Bank tan-negozji u tas-swieq finanzjari, iżda issa kien ta' kulħadd.